Fil-ħidma u lajnuna lill-vittmi ta' violenza kontra r-reliġjon, il-fera ta' Aid to the Church in Need Malta tingħaqad ma' 23 uffiċċju nazzjonali ieħor tal-organizzazzjoni. Bejnietom dawn qed jiffinanzjaw aktar minn 5,000 proġett kull sena f'iktar minn 140 pajjiż. Id-direttur tal-uffiċċju ta' Aid to the Church in Need Malta, Stephen Aksisa, għalju xokkanti li ssir taf li Kristjan ippersegwitat minn Niġerja li kien mistieden tal-ACN Malta biex jitkellem dwar realtà tal-Kristjani persegwitati f'dak il-pajjiż inqatel ftit ġimgħat biss wara li mar lura pajjiżu. Għalli l-akkuża li saritlu kienet li stqar fidi differenti mit-twemmin ta' grupp terroristiku fin-Niġerja. Fl-2019 l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda iddikjarat 22 ta' wissu bħala l-Jum Internazzjonali li jfakkar il-vittmi ta' atti ta' violenza li jitwettqu kontra r-reliġjon jew twemmin. Fil-waqt li qed niċċelebraw bil-festi il-martri ta' żmien l-ewwel żminijiet tal-Knisja. Sewa, aħna qegħdin ukoll niċċelebraw sfortunatament il-martri ta' żminijietna. Sfortunatament għax qed jispiċċaw nies innoċenti maqtula persegwitati minħabba t-twemmin tagħhom. Però kif nafu, illum għandna iktar persekuzzjoni milli kien hemm fi żmien l-Imperu Ruman, ġifieri, u qed niċċelebraw din il-ġurnata biex noħolqu kuxjenza madwar id-dinja u fost in-nies dwar daw il-martri ta' żminijietna. Mistoqsix qed ikunu l-effetti tat-terrorizmu internazzjonali kontra r-reliġjon, is-Sur Aksisa enfasizza li twemmin ta' persuna u dritt fundamentali tal-bniedem u li l-gvernijiet kollha madwar id-dinja għandhom jaraw li dawn id-drittijiet ma jiġux miċħuda. Għalli madankollu l-atti ta' violenza kontra r-reliġjon f'pajjiżi bħal Pakistan, l-Indja, in-Niġerja, il-Mozambik u l-Ħajti qed iwasslu biex eluf ta' nies qed ikollhom jaħarbu minn djarhom. Id-Direttur Nazzjonali ta' ACN Malta qal li f'dan il-punt li ACN Malta li hi fondazzjoni pontifiċja ximmexxija direttament mill-Vatikan li tista' tgħin. Malta li qed nagħmlu bis-saħħa tal-benefatturi tagħna sew Maltin kif ukoll Awċin qegħdin jissapportjawna biex permezz tal-ACN nagħtuhom futur aħjar f'daw il-pajjiżi stess fejn huma joqogħdu billi ngħinuhom sew f'ikel mediċinali u f'dak li jkollhom bżonn biex ikunu jistgħu jirriġeneraw lilhom infushom u jkunu jistgħu jgħixu ħajja kemm jista' jkun normali. L-ACN qed tinkoraġġixxi lin-Nazzjonijiet Magħquda biex tkun aktar attiva u tieħu aktar passi kontra reati ta' mibeda li jitwettqu kontra r-reliġjon.